Bejn it-tlieta u l-erba' il-Prim Ministru Grieg Tsipras irid jikkonvinċi lill-Parlament Grieg ibiddel il-liġijiet biex idaħħal ir-riformi li dwarhom kien hemm qbil f'summit tal-pajjiżi taż-żona Ewro fil-bidu ta' din il-ġimgħa. Jekk ma jirnexxilux jikkonvinċihom il-pajjiż jerġa' jkun f'xifer ta' falliment. Panos Kammenos, il-mexxej tal-Partit Anel li huwa membru fil-koalizzjoni ta' Tsipras, qal li l-partit tiegħu se jagħti l-appoġġ lill-Prim Ministru u lill-Gvern. Iżda kritika lill bqija tal-pajjiżi taż-żona Ewro għal dak li fisser bħala ftehim iktar ibes mill-proposti ta' qabel u għalhekk inaċċettabbli. Huwa kompla blajta li Greċja ġiet umiljata. Tsipras jista' jkollu appoġġ ta' partiti oħra. Minkejja dan Tsipras għandu diffikultajiet kbar fih dan il-partit tiegħu ta' Syriza u mhix eskluża reshuffle fil-kabinett tal-Ministri. Dawn huma sigħat kruċjali jekk kif il-Parlament Grieg irid jiddeċiedi dwar jekk il-proposti tal-Unjoni Ewropea humiex l-aħjar triq biex il-Greċja tikseb it-tielet pakkett ta' għajnuna finanzjarja b'valur ta' kważi 85 biljun euro. Sal-erba l-Gvern Grieg irid jgħaddi liġijiet kruċjali, fosthom li jolli r-rata tal-VAT, riforma fis-sistema tal-pensjonijiet u fis-suq tax-xogħol, kif ukoll kodiċi ġdid biex ikun hemm aktar effiċjenza fil-proċeduri tal-qorti. Jekk il-Parlament Grieg ma japprovax il-proposti mħejjija mill-pajjiżi taż-żona Ewro, il-banek fil-Greċja ifallu u l-pajjiż jiġi mġiegħed iħalli iż-żona Ewro.